Grazzi. Dina Ksisa, televoting number 543284, jekkoċ bitkom ukoll dik il-kanzunetta. Dik il-kanzunetta li kienet numru 4 ngħaddu għal numru 5, il-Baħri il-Mitluf il-Vagabond ta' Devon. Dan qed nitkellmu għal Tony Borch li kif tafu intom mit ukoll dan l-aħħar. L-awturu għam Mario Fenek Caruana, kompożitriċi Marika Ksisa, il-kantanta hija Marjoza. L-istorja hija li dwar il-Baħri kif għattilkom li sa fl-aħħar sabu ħadu jħuf, ifekrem ma' toroq bħal wieħed mitluf. Sinjuri għalikom kanzunetta numru 5, il-Baħri il-Mitluf, il-Vagabond ta' Devon, kanta Marjoza.